Waqt il-programm Bondi Plus, Lorenz Gonzi baqa' jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu li jekk jitlef l-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu ma jirriżenjax. Inti tajt risposta waqt jekk titlef ma tirriżenjax. Tista' xrid tajt, ma stax nifhimha di. Dina il-mistoqsija ta' iva u lej poġġuk f'daw is-sitwazzjonijiet. Il-verità il-mistoqsija kienet jekk titlef tirriżenja, jiena qatt ma kont wieħed minn dawk li nċedi quddiem xi telfa. Lorenz Gonzi jgħid li xi ħadd serju ma jirriżenjax f'ċirkostanzi fejn jitlef. Ma meta xi ħadd jgħid li isma' jekk titlef inti tirriżenja mela minnu serju fl-affarijiet tiegħu jagħmel hekk. F'Bondi Plus, Lorenz Gonzi tkellem ukoll dwar ir-responsabilità politika. Minkejja li ġie żvelat li l-Gvern kien ilu jaf sentejn bl-iskandlu tal-loti ta' commissions fuq xiri ta' żejt, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgħid li l-Gvern m'għandux responsabilità politika. Il-Gvern m'għandux responsabilità politika? Ir-responsabilità politika hi li jaqbad li juża l-forza kollha biex jaqbad. Mistoqsi dwar jekk kienx hemm responsabilità politika fil-każijiet tal-Fairmount, tal-Arriva, tal-Fondi tal-Unjoni Ewropea għal programmi edukattivi li ntilfu u fil-każ tal-Ministru Tonio Fenek li siever bla maħallas b'ġett privat biex mar jara logħba tal-Arsenal, Lorenz Gonzi baqa' jiddefendi l-fatt li l-Gvern ma ġar ebda responsabilità politika f'dawn il-każi kollha. Ittieħdu deċiżjonijiet, mela le ma f'leġislatura inti l-ħin kollu faċċat deċiżjonijiet differenti, momenti differenti, kien hemm żbalji jien l-ewwel wieħed li ngħid, imma hemm affarijiet oħrajn li ma tistax tikklassifikhom. Orajt semmejt l-Arriva pereżempju, iva, l-Arriva kellna saru żbalji fil-mod ta' kif diżinjata il-sistema ta' trasport. Dwar li tri firmati minnu personalment qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u li kienu mibgħuta fost oħrajn lil ħaddiema tal-Ermalta tat-Tarsna u tal-Go fejn kien iggarantit l-impjieg tagħhom, Lorenz Gonzi qal li huwa jħares biss lejn ir-riżultati. Però jiena ir-riżultati li nista' nitkellem bihom huwa r-riżultati li akkwistajt f'dal-5 snin. Fl-istess li ma kienx jaf jgħid kif ser titwettaq il-weda tal-Partit Nazzjonalista dwar il-ħolqien tal-25,000 impjieg, Lorenz Gonzi reġa' attakka lill-istudenti li ma qablux miegħu fid-dibattiti bejn il-mexxejja politiċi fl-Emcast u fl-Università. Xorta jibbujawle. Iva, lil dawn l-istess żgħażagħ li 4 passi bot fejn kienu qed jibbujawli, hemm krejnijiet kbar jibnu kampus ġdid tal-Emcast li qed jiswa 120-130 miljun, daw iż-żgħażagħ xorta jibbujaw. Lorenz Gonzi iddefenda r-riforma fil-MEPA. Hemm improvements fil-qasam tal-MEPA. F'Bondi Plus, Lorenz Gonzi iddefenda wkoll id-dikjarazzjoni tiegħu meta waqt mass meeting organizzat mill-Partit Nazzjonalista f'Ħażabbar qal li l-Laburisti misshom jistgħu u n-Nazzjonalisti iħossuhom kburin. Il-Labor iġanna nistħu, in-Nazzjonalisti iġaluna nkunu kburin, iġaluna nkunu kburin. Bil-Labor tistħi man-Nazzjonalisti tiftaħar li inti Malti. Di mhix politika diviżiva? Le mhijiex politika diviżiva fl-opinjoni tiegħek.